Ix-xogħol sal-mura tal-ġisem. Sa mill-bidu l-bniedem kellu jaħdem biex jiekol u jgħix. Fil-ktieb tal-Ġenesi naqraw u l-mulej Alla ħal il-bniedem u qiegħdu fil-ġnien tal-Eden biex jaħdmu u jħarsu. Giuseppe ta' Nazaret kellu l-ħanut tiegħu. Imdawwar mill-materja prima u l-għodot trabba li bent Alla li fin-natura tiegħu ta' bniedem u bħal kull bniedem ieħor issawwar fid-dinamika tax-xogħol. F'Patris Corde, Papa Franċisku ifakkar kemm San Giuseppe kien il-masrudaxxa onest li ħadem biex jiżgura l-għajxin tal-familja. Xi tfisser li tkun onest fuq il-post tax-xogħol? Żgur li bħal kull missier ieħor ta' żmienu, Giuseppe kien jieħu l-esperjenza tax-xogħol bħala il-mod tiegħu ta' kif jgħin lill-missier li Alla l-ħallieq fil-ħolqien u kif ikun ta' qadi għal ħutu l-bnedmin. U l-valur tax-xogħol u l-valur tal-lieħ tal-flus, tal-lieħ tal-ħobsna ta' kuljum fi żmien Giuseppe kellhom importanza li ħafna iktar differenti minn dik li nagħtuhom illum aktar mill-importanza tax-xogħol bħala parteċipazzjoni tal-bniedem fil-ħidma tal-ħolqien u bħala mod ta' kif il-bniedem jaqdi lill-oħrajn, ix-xogħol illum huwa mezz ta' kif insiru sinjuri tant li kultant inwarbu l-istess mezz, nwarbu fil-ġemp nagħtu inqas importanza lix-xogħol imma ħafna iktar importanza lill-flus. Sintendi f'dan il-kuntest il-volontarjat ma jibqa' l-ebda valur. Imma żgur li għal Giuseppe il-volontarjat jiġifieri x-xogħol bħala qadi u prinċipalment bħala att ta' ġenerożità kellu importanza kbira. Jalla fuq l-eżempju ta' San Giuseppe ikunu ħafna dawk li jagħtu iktar importanza lix-xogħol bħala qadi, bħala qatt ta' mħabba lejn l-umanità lejn l-oħrajn milli sempliċement bħala mezz li bih jistgħu jistgħanu huma individwalment. Illum aħna u naħsbu fuq il-ħajja u x-xogħol tagħna, nifqu ftit u nistaqsu ix-xogħol huwa mod kif nesprimu l-kreattività tagħna jew sirna skjavi tax-xogħol.